Nilqakom għal episodju ieħor ta' Malti Kulturali, programm li permezz tiegħu nisploraw suġġetti, personalitajiet u stejjer li jagħmlu parti mill-identità Maltija. Illum fl-istudju magħna għandna l-Brian Caruana, restawratur lokali li jaħdem mal Heritage Malta. L-ewwel nett tkun se tgħidilna kif inti Brian? Mhix ħażin, grazzi. Nistgħu billi nibdew nitkellmu fuq kif bdejt dan il-qasam? Dan jkun ġo fik, l-arti tkun ġo fik. U l-ewwel għaddejt nitgħallem il-pittura, School of Arts, għamilt 4 snin hemmhekk, 3 snin għamilt f'dil iskola hawnhekk meta kienet skola tal-artiġjanat u kien jgħalmu fiha bħal Gabriel Caruana, Luciano Mikallef, Anthony Calleja, Gianni Bonnici, ġifieri tallim taħtom daw. Mbagħad minn hemmhekk dejjem rid nimxi iktar il-qudiem. Sakemm mbagħad bdejna nagħmlu xogħol jiena u kuġinuwi twan Spanjol li huwa restawratur ukoll, fejn huwa mbagħad mar jistudja l-Italja u ġab miegħu it-tarif ta' kif għandu isir ir-restawru u konservazzjoni fuq diversi works of art bħal pittura u skultura. U minn hemmhekk imbagħad bdejna nieħdu xi commissions u dejjem naraw kif nagħmlu, nfittxu x'qed jiġri barra, ninformaw iktar ruħna bil-metodoloġiji ġodda li dejjem jiżviluppaw f'dan il-qasam. Konna nimpurtaw kotba u hekk u dejjem kellna dak iż-żelu li dejjem iktar nitalmu u nimirħu f'dak ċirku. Sakemm imbagħad fin-1997 kien fetaħ iċ-ċentru tar-restawr ġewwa Bigi fejn hemmhekk imbagħad fetaħ il-kors fuq il-konservazzjoni u r-restawr ta' pitturi, skulturi u diversi artifatti oħrajn bħal ċeramika pereżempju, ir-restawr fil-ġebel. Minn hemmhekk imbagħad ma ħarist qatt lura, dejjem ħarist il-quddiem u għaddew minn dak iż-żmien law 30 sena. Mela, ħankomplu niddiskutu iktar fuq ir-restawr wara dal-feature qasir. Ir-restawr hija xjenza importanti sabiex tippreserva l-istorja. Taqqat il-kimika, il-ġeoloġija u l-istorja tal-arti biex issalva l-wirt kulturali. Din ix-xjenza tinvolvi ħafna tiswija bir-reqqa u investigazzjoni preċiża fuq l-oġġett jew post li qed jiġi restawrat. Nies speċjalizzati jaħdmu biex iġibu biċċiet tal-passat li jkunu ġarbu ħsara lura fil-preżent tagħna. Jirrestawraw pitturi, skulturi u ħafna aktar. Biex jagħmlu xogħol sew, ix-xjentisti jibdew billi jistudjaw il-materjal li qed jaħdmu fuqu. Għaliex iridu jużaw il-metodi u l-materjali tajbin biex jipproteġu l-istat oriġinali tal-oġġett. Jużaw għodda bħal X-rays u infrared li jgħinu r-restawraturi biex jaraw il-ħsara li mhijiex viżibbli għall-għajn mikxufa. Jużaw ukoll solventi biex ineħħu l-ħmieġ u verniċi biex jipproteġu l-oġġett. Għanewlieni għar-restawraturi huwa li jifhmu għaliex il-pittur u suġġetti oħra jiddeterjoraw billi jistudjaw il-kawżi. L-istudenti fl-MCAST jistgħu jitgħallmu janalizzaw dawn il-proċessi bħala parti mill-kors tagħhom u jiżviluppaw il-ħiliet li jgħinhom jipproteġu l-wirt tal-futur. Studenti fl-MCAST jistgħu wkoll jitgħallmu dan ix-xogħol b'esperjenza diretta ma' restawraturi esperjenzati. Anke materjali aktar eżistenti, bħal metall huma suġġetti għall erożjoni u degradazzjoni, b'kawża bħal sadit jew ħsara li sseħħ ma' żmien. Fir-restawr biċċiet tal-oġġett jitqiegħdu lura flimkien breqqa, jew li jiżdied saf protettiv. Dan jgħin biex l-oġġett li qed jiġi restawrat jiġi preservat permezz ta' dan il-kisib protettiv. F'Malta dan ix-xogħol huwa attiv ħafna. Ħafna xogħlijiet tal-arti u oġġetti storiċi jeħtieġu f'kura frekwenti. Istituzzjonijiet bħall-MCAST joffru korsijiet fix-xjenza tar-restawr u kumpaniji bħal Heritage Malta jagħmlu xogħol kontinwu. Dawn juru ġenerazzjonijiet ġodda kif jippreservaw l-istorja ta' pajjiżna.
Nilqakom lura għal programm ta' Multikulturali mal-mistiden tagħna Brian Karwana u ħankomplu niddiskutu daqsxejn fuq ir-restawr u nitalmu daqsxejn iktar fuq das-soġġett. Mela, nistgħu billi nibdew nitkellmu daqsxejn dwar il-proġetti forsi l-itqal proġett li qatt kellek. Kelli diversi li jkunu proġetti li jkollhom ċertu diffikultajiet. L-ar meta ikollok pereżempju painting ta' dimensjoni ma tkun żgħira, tkun kbira. U tkun pereżempju ikollha ħafna overpainting. Xiġifieri, xi darba fi żmien kienet għaddita għar-restawr, anċi pittux qabel ma kienux imorru għand restawratur professjonali għax kienu jeżistu. Għala x'kien jiġri? Kienu jmorru għand artist u jitolbuh biex dil-biċċa pittura jew tkun xi tkun jirrestawra bil-mod ta' kif kienu jaħsbuha dak iż-żmien. Allora dak iż-żmien kienu jerġgħu ipitru fuq li jkun hemm, jagħtu l-oriġinali ħafna drabi. Allora aħna meta mbagħad dil-pittura wara tant snin terġa' tiġi għandna, nkunu rridu nneħħu l-interventi li jkunu saru minn dan l-artist. Seta' kien artist professjonali u seta' kien artist dilettant. Biex aħna mbagħad nikxfu l-oriġinali. Mhux tajtu tirranġaw il-pittura ta' qabel. Neħħi l-interventi li kienu saru snin qabel. U nikxfu l-oriġinali u mbagħad nagħmlu conservation tajjeb tal-oriġinali li nsibu. U ovvjament nagħmlu restawr fejn ikun hemm il-ħsarat. U kif tkunu tafu li tanalizzaw li pittura għandha bżonn tiġi restawrata? Aħna mad-daqqatajn tgħidilha qed bagħti minn hekk. Għandha flaking pereżempju, jew għandha diversi passaġġi impetrin mill-ġdid ta' rom. Però mbagħad aħna nużaw metodi oħra bħal ultraviolet, infrared u ġili anki X-rays. U kemm iddumu biex tirranġawha? Jiddependi d-dimensjoni tal-pittura, pereżempju, jiddependi l-interventi li jkun hemm diġà u rridu nneħħuhom, jiddependi minn ħafna affarijiet. U għaw Malta il-pożizzjoni u d-industrija tiegħek pjuttost importanti ħafna x'aħna għandna pajjiż ta' kultura, ta' tradizzjoni. Għaliex ir-restawr tal-pitturi huwa partikolarment importanti f'pajjiżna? Importanti għax kull biċċa xogħol tal-arti aħna dejjem irridu ngħadduha għal ta' warajna. Issa hekk aħna ma neħdux ħsiebhom aħna. Il-ta' warajna li ġejjin warajna, se nħallulhom aħna. Biċċiet tal-arti fis-stat tal-biki. Allura aħna fid-dmir illi inħalluhom fis-stat tajjeb. Bħalma huma jkun fid-dmir, tajjeb illi jħalluhom huma wkoll fis-stat tajjeb għal ġenerazzjonijiet ta' wara. U nimmaġina li il-kundizzjoni ambjentali taffettwa ħafna l-pittura. Tkun forsi tista' tgħidilna kif taffettwaha? Taffettwa pereżempju Malta aħna nbagħtu ħafna mill-umdità peress li gżira mdawra bil-baħar. U jaffettwa, pereżempju inti jekk għandek ambjent umduż, għandek pereżempju kamra umduża ħafna, u għandek il-pitturi ġo fiha mdendlin, dik għall-umdità tista' tkun ta' detriment għall-layers of paint, ġifieri, minħabba li jekk l-umdità hija ilma. Mhux hekk. Qed tifhem, issa meta inti għandek dik l-umdità kollha mwaħla mas-surface, ma' żmien tista' tibda tikber il-moffa wkoll. U l-moffa tibda tiekol anke l-layers of paint, jiġifieri hija ta' detriment. U x'tib ta' żeba forsi li l-iktar żeba diffiċli biex taħdem magħha? L-iktar diffiċli watercolors, qed tifhimni, u fejn ikun hemm pereżempju mediums li huma bażi tal-ilma. L-aħjar l-oil paintings. L-oil paintings. Iż-żeba taż-żejt l-iktar hija li hija żeba li tiflaħ. Hemm forsi xi proġett memorabbli li dejjem taħseb fuqu? Fimni, ma nafx jiena ma xiex nista' niltaqal quddiem
Ma ġifiri fl-imma sens inti qed titlobni. Forsi l-itwal proġett li l-iktar domt fuq u jew l-iktar li investejt. Mux hekk, jiddependi, kella ħafna. Kella ħafna proġetti minn paintings kbar, qed tifhem ġifieri, li tuħu għandek ċertu ħin, għaddejja x-xogħol minnu nnifsu very time consuming. U int waħdek taħdem jew ikollok team. Ma' Heritage Malta naħdmu f'team. Ma ġeneralment kulħadd ikollu l-proġett tiegħu. Qed tifhem. U għandek amment forsi jekk normalment kemm iddum imma fuq proġett wieħed. Fem, jiddependi. Kull ma jkollu painting, per eżempju, cleaning, superficial cleaning. Mesta jkollu kumbat painting oħra li mhux superficial cleaning, imma titneħħi layers of varnish li jkunu sfaru ma' żmien, qed tifhem. U l-kulur jinbidel bħal per eżempju jekk għandek il-blu u l-varnish jisfar, dak jiġi aħdar. Għalhekk meta jitneħħa dak il-laħwa tgħid kemm ġew sbieħ il-kuluri, ara naqra minn aħdar ġi blu sabiħ. Ġifieri jiddependi minn ħafna affarijiet. Iktar u iktar jekk imbagħad ikollok l-over paintings li jkunu saru b'żeba taż-żejt. X'jiġri? Iż-żeba taż-żejt biż-żmien tinbidel, tiskura, ma tibqax jiġifieri bħal meta tkun għadek kemm għamilta, allura dik titneħħa, tittara x'se tuża, is-solventi tagħmel testijiet biex tara l-aħjar solvent li għandek tuża, ġifieri x-xogħol mhux faċli minnu nnifsu. Qed tifhem, ġifieri jitlob ċertu serjetà ngħidlek, għax jekk tagħmel ħsara fuq painting li di pereżempju għandha 400 sena u hija ta' ċertu portata ta' ċertu livell artistiku jew inkella pereżempju hija ta' xi artist magħruf, qed tifhem, titnoqgħod daqsxejn. U issa da żminijiet u speċjalment din ġenerazzjoni, taħseb li l-teknoloġija għamlet impatt fuq din l-industrija jew forsi tużawha b'mod bħala kif tajt? Il-teknoloġija tgħin ħafna. Tgħinha ħafna. Qed tifhem ġifieri llum aħna għandna dipartiment fejn xogħlu dan id-dipartiment janalizza il-painting. Eżempju, iż-żeba, il-pigments, janalizza pereżempju kemm għandhom żmien il-pigments, x'inhuma, qed tifhem, hekk shared colors pereżempju, isir hemm dal-proċess biex aħna mbagħad nifhmu aħjar il-pazjent tagħna mhix qed ibati. Bħalma tal-pittura. Bħalma t-tobba jifhmu lill-pazjenti tagħhom jaraw mhix qed ibatu. Aħna l-pazjenti tagħna huma l-works of art. Fil-każ tagħna il-paintings. Hemm xi parir forsi li se tagħti liż-żgħażagħ li jixtiequ jidħlu f'din l-industrija? Industrija sabiħa ħafna, hawn ħafna xogħol għalija, hawn bżonn ta' ħafna conservators. Minnu nnifsu huwa xogħol li jtik sodisfazzjon kbir. Għax filli għandek work of art inti fi-stat tal-biki. Tajt, imma meta tara lesta mbagħad, il-laħwa tgħid l-istess waħda. Jiġifieri x-xogħol minnu nnifsu aħna conservators jagħtina ħafna sodisfazzjon. Mela, industrija verament interessanti u nispera li jkun hemm żgħażagħ li forsi jixtiequ jidħlu f'din industrija, speċjalment b'mod lokali. Dak kien kollox, grazzi ħafna. U nixtieq ningrazzja wkoll it-telespettaturi li raw il-programm ta' Malti Kulturali u nerġa' niltaqgħu magħkom fuq programm li jmiss.